Il-Kummissjoni Ewropea tbassar li f'Malta d-daqq ekonomika kaġun tal-imxija preżenti se tkun ta' 5.8%. L-impatt li l-imxija tal-coronavirus se tħalli fuq l-Unjoni Ewropea u fuq Malta se jkun kbir. Bit-tbassir ekonomiku mill-Kummissjoni Ewropea, l-Spring Economic Forecast jgħid li Malta se taffaċċja riċessjoni u nuqqas sostanzjali fl-iżvilupp ekonomiku fis-snin li ġejjin. Dan it-tbassir qed jgħid li Malta se taffaċċja daqq ekonomika aktar minn dak previst mill-Aġenzija Fitch, kif l-Aġenzija tgħid li tnaqqis se jkun ta' 4.2%. Minn ċifri pubblikati mill-NSO rajna li matul ix-xahar ta' Marzu u allura x-xahar li fih pajjiżna daħal f'emerġenza medika minħabba l-COVID-19, il-Gvern ra tnaqqis sinifikanti fit-dħul tiegħu minħabba l-istaġnar ekonomiku li esperjenzajna. Meta imqabbel mal-istess xahar tas-sena ta' qabel id-dħul mill-VAT naqas bi kważi 8 miljun euro filwaqt li kien hemm tnaqqis ta' 27 miljun euro mill-income tax. Dan fih innifsu huwa konferma ta' daqqa enormi fuq l-ekonomija ta' pajjiżna bil-kummerċ u x-xiri jonqos drastikament. L-istatistika tal-NSO turi li l-Gvern bħalissa għandu żbilanċ ta' aktar minn 312 miljun euro. Din iċ-ċifra wasalna għalija fl-ewwel kwart tas-sena minn Jannar sa Marzu minħabba li d-deficit żdied 178 miljun euro. F'Marzu biss aktar minn 350 ħaddiem spiċċaw tkeċċew mix-xogħol kawża ta' din il-pandemija.